fil-folklor Arbi hemm storja dwar wieħed negozjant f'Bagdad li kellu għaddej ħallel. Kull filgħodu mhux biss kien jagħmel xirja fil-suq imma wkoll kien jisraq xi tibwiet tan-nies u kien iddabbara tajjeb. Darba minnhom x'in kien fir-rassa tas-suq iltaqgħu wiċċ imwiċċ mal-mewt. U dan ħasad, il-mewt għamlet mossa stramba u daħrab jiġri d-dar mwerwer. U li sidu għallu jasid, għallu islifni z-żiemel tiegħek jekk jogħġbok ħammur Samarra, ħanistaħba hemmhekk imqar xahar sakemm il-mewt taqta' jiesa ma tibqax fittixni. U dak qallu aqbad mur, iġri. U telaq mar Samarra, belt il-bot u il-negozjant intebaħ li ma millux ix-xirja dak in-nar, allura ħareġ u wkoll fis-suq u ma jiltaqax mal-mewt ukoll. U da sab il-kuraġġ għalla sinjura, għalla bir-rispett kollu, għalla fejn werwirtu l-qaddej tiegħi. Għatlu le, ma werwirtux. Għatlu għal-kontrarju, għatlu kont sorpriża bih illi nara hawnhekk għax il-lejla għandi appuntament miegħu f'Samarra. Prova jaħrab mill-mewt. Però l-mewt hija inevitabbli. Ħafna nies jaħsbu konvenjentament, però bibluha kbira. Jaħsbu wkoll li anke jekk ma niskapulax il-mewt, però mbagħad immut u jispiċċa kollox. Le, Alla ħalaqna fuq ix-xbija tiegħu. Ħalaqna immortali. Ir-ruħ tibqa' tgħix. Tibqa' teżisti, ma jfissirx illi kollox se jkun sewwa għal kulħadd. Għaliex il-Bibja jekk tallimna xi ħaġa tallimna li ġej ġudizzju. U Ġesu f'Mattew 25 ipenġjulna dal-ġudizzju. Tannaċu l-mos fuq l-lemin u x-xelluk u s-sultan li jagħmel ġudizzju minn kull bniedem u lil dawk fuq ix-xelluk jgħidilhom morru minn fejn ja misħutin fin-nar etern imħejja x-xitan u l-anġli tiegħu. Issir is-separazzjoni dakinhar. Illi bħalissa l-umanità li kulħadd huwa ħallata ballata għalkemm għandna ġnus differenti, però kif jgħid Ġesu Kristu il-ġusti fid-dinja qed jgħixu mal-inġusti. Alla jaf il-dawk li huma tiegħu, il-dawk li huma tiegħu Ġesu jarafhom u jgħidilhom ejjew imberkin ta' missieri irtu s-saltna mħejja għalikom mit-tissis tad-dinja. U x-xenarju grafiku li Ġesu ipenġilna jispiċċa billi jgħid u dawn imorru fil-kastik ta' dejjem imma n-nissewwa fil-ħajja ta' dejjem. U da se jkun id-destin etern tal-umanità kollha. Jew l-infern jew il-ġenna. Ma teżistix il-purgatorju, ma jeżistix il-limbu, ma jeżistix Valhalla, ma jeżistix Nirvana, ma jeżisti xejn. Dawn l-affarijiet jekk jeżistu fl-immaġinazzjoni tan-nies, skont Ġesu Kristu li huwa l-verità nnifsu, ikellimna dwar żewġ destini u mhux iżjed. Ma ċertament kollha kemm aħna se nispiċċaw jew l-infern jew il-ġenna. U din dat-tagħlim li Ġesu jagħtina għandu iġibna sobri, għandu iġibna f'sensina biex nirrealizzaw illi il-ħaġa l-aktar urġenti li jeħtieġ li nissettiljaw hija d-destin etern tagħna. Il għaliex iż-żmien u l-ħin qiegħed itektek. U ma nafux kemm fadlilna. Ġesu wkoll jgħid storja dwar wieħed raġel sinjur li kien jixxala bil-ħala kuljum. U kien hemm ukoll Lazzru fqir, imċerċer, marradi li kien jikkuntenta ruħu mqar jekk bil-frak li jaqa' mill-mejda tas-Sinjur. U Ġesu jgħidilna illi Lazzru miet u ttieħed mill-anġli fih dan Abram. Ittieħed fil-preżenza t'Alla. Il-Sinjur ukoll miet u ndifen u fl-infern ikompli għajt Ġesu. U fl-infern refa' għajnejh u Lazzru mill-pod. Ġesu għak qed ipenġilna tajjeb il-sikwit
minu vantaġġjat fil-ħajja isir totalment żvantaġġjat fl-oħra. L-imwejjed jinqalbu. Dak li huwa sabiħ u aċċettabbli fil-ħajja fil-ġudizzju tara illi se tkun totalment diżappuntat. Ġesu għax iħobbna u għax irid illi il-kol kemm aħna nkunu preparati. Iwissina u jgħidilna illi tibżawx minn dawk illi jistgħu joqtlu l-ġisem imma mbagħad m'għandhom xejn x'jistgħu jagħmlu. Ngħidilkom aktarx ibżgħu minn dak ġifieri minn Alla l-Missier li kapaċi jeqret kemm ir-ruħ kif ukoll il-ġisem fl-infern. L-idea hi li Alla ma jibgħat il-ħadd l-infern, Alla jibgħat jissentenzja iva u bħala mħallef ġust jibgħat in-nies l-infern. Bħalma wkoll Alla wkoll ħatar nies sabiex ikunu reċipjenti tal-ħinja tiegħu. Id-dikjarazzjoni famuża li Alla ċertament ħabb id-dinja. Ħabb il-massa tal-umanità. Tant li tal-liba waħdini tiegħu. Ġifieri jekk se tagħmel aħjar minn hekk, għamel massimu. Sabiex kull min jemmen fih ma jintilefx iżda jkollu l-ħajta dejjem. F'dak l-istess vers għandna twissija tal-infern. Għax dan huwa l-verdett, ġie d-dawl fid-dinja u n-nies ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl, għax l-element tagħhom kienu ħżien. Ħafna nies jippreferu illi ma jtux każ it-twissija. Ma jtux każ l-avvertiment minn qabel. Però da parti tagħna, aħna li ħadna bis-serjetà il-messaġġ tal-Evanġelju. Illi fl-aħħar l-Evanġelju huwa mod kif aħna naħarbu mill-kundanna tal-infern. U għal kontrarju ingawdu xirka u komunjoni ma' Alla ħalliq tagħna li saru wkoll is-Salvatur tagħna. ċertament il-Bibja tgħid illi jekk wieħed jistqar b'fommu lil Sidna Ġesu u jemmen f'qalbu li Alla qajmu mill-imwiet dan ikun salvat. Ħadd minna hawnhekk m'għandu għalfejn jmur l-infern. Ħadd minna. Tkun l-ikbar traċedja meta nafu li hemm rimedju, hemm soluzzjoni li Alla nnifsu tajjena dis-soluzzjoni. U hija soluzzjoni adekwata, hija soluzzjoni reali, hija soluzzjoni effettiva. Li jekk aħna nduru lejn Ġesu Kristu, wasalna u żbaljajna u tħanżirna kemm tħanżirna fid-dnub. Jekk ġenwinament induru lejn Ġesu Kristu, bħalma għamel ħalliel mislub miegħu. Meta ċanfar il-sieb u qallu int m'għandikx biża' minn Alla tara li qed taħt kundanna u dan ma għamel xejn ħażin. Imma aħna qegħdin nieħdu dak li jistħoq emilna, qed jistqar id-dnub, qed jammetti illi hu għamel il-ħażen. Imbagħad idur fuq Ġesu jgħidlu mulej Ġesu ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Dawwar il-ħarsa ta' qalbu lejn Ġesu, għarfu bħala s-sultan tiegħu u Ġesu dak il-ħin stess taħ il-weda stupenda. Tassew ngħidlek. Illum stess tkun miegħi il-ġenna. Id-dnub jibgħatek l-infern. Ġesu jeħilsek mill-pjena u mill-kundanna tal-infern. Pawlu jgħid li aħna tal-mulej nippreferu li noħorġu mill-ġisem u nagħmru mal-mulej. Fil-Filippin ukoll jgħid li jiena li ngħix huwa Kristu, li mmut waqlih. Għadha xejn it-tama konfidenti tal-Kristjan li jaf li għandu d-dnubit tiegħu maħfura, jaf li huwa ġustifikat, u la darba huwa ġustifikat ukoll juri l-għada mill-quwa tiegħu quddiem Alla billi jimxi fil-ġustizzja. Billi jfittex illi osserva l-kmandamenti tal-Alla. Għaliex? Għax hu maħfur. La darba hu maħfur, kull min hu maħfur fih hemm il-biża' tal-Alla. Ma jiġ abbuża mill-ħnija tal-Alla. Imma la darba rċieva l-ħnina minn għand Alla, iva issa irid jesprimi il-ringrazzjament tiegħu l-Alla.
Ġifieri qegħdin ħanarġa' ntennija m'għandniex u tkun l-ikbar traċedja. Traċedja li ma tissewwiex, traċedja irreversibbli. Jekk xi ħadd minna li qed hawnhekk dalgħodu u m'intomx b'kombinazzjoni hawnhekk, jekk xi ħadd minna jispiċċa fl-infern. L-infern mhuwiex ħrafa, mhuwiex ħolma. Ġesu bħalma aċċertana dwar ir-realtà tal-ġenna u għalinna f'dar mis-Sirja m'ħafna majja li kieku ma kienx hekk, kont ngħidilkom. Dil-ġenna hija xi ħaġa xi leġġenda xi ħrafa li vvinta l-bniedem. Ġesu qed fuq l-integrità tal-karattru tiegħu stess. U l-isfida li nisqalhom xi ħadd minnkom isibni ħati ta' xi dnub u Pietru jgħid ebda ma nstab fuq fommu. Qed jgħidilna f'dar mis-Sirja kieku ma kienx hekk kont ngħidilkom. U daqshekk ieħor però afżana dwar in-nar li ma jintefiex. Sikwit in-nar li ma jintefiex. Però ovvjament hawn setet illum il-ġurnata jiġu mas-saqajn li jgħidulna illi ir-ruħ tieħu l-kastik tagħha imbagħad tiddiżintegra tiġi fix-xejn tispiċċa. Jekk huwa hekk, Ġesu qed jgħid assurdità. Qed jgħid li qed jwissina dwar nar ma jintefiex imma r-ruħ tispiċċa mbagħad? Le ma tagħmel sens għalija. Ma tagħmel sens għalija. F'Mattaw 25 jgħidilna dawn imorru fil-kastik ta' dejjem. Kastik etern. U n-nies ġusti fil-ħajja eterna. L-istess kelma daqs kemm in-nies salvati se ikomplu jeżistu u jgawdu l-Alla flena u feliċità tal-ġenna, daqshekk ieħor il-mitlufa se jibqgħu fejn Ġesu jgħid hemm barra jkun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Dawk li jmutu fid-dnubietom mingħajr maħfra, mingħajr rikonċiljazzjoni mal-Alla, mewthom tkun tfisser kastik etern. Minnu fih immedjatament. L-aħwa, għalfejn ġejna fid-dinja, u qed tisatuna ħafna raġunijiet għalfejn ġejna fid-dinja, u probabbilment ħafna minnhom ikunu validi, ikunu tajbin. Però ċertament ma ġejniex fid-dinja biex nilagħbu. Ma ġejniex fid-dinja biex nilagħbu. Dak li aħna jiena il-persuna tiegħi, l-identità tiegħi, dik il-Bibja tissejħilha ir-ruħ tiegħi, imma wkoll il-ġisem tiegħi li għad ikun irxuxnat mill-mewt. Alla qed iżommok kontabbli, responsabbli totalment. X'se tagħmel bik innifsek. Ġu sejdilna x'jiswilu l-bniedem, jirbaħ id-dinja kollha. Għaw xi ħadd li rebaħ id-dinja Alessandru l-Kbir, Napoleon, li rebħu għal ftit snin parti żgħira mid-dinja. U rebħu ġustament. Miġu tgħid x'jiswi jirbaħ id-dinja kollha mbagħad jitlef ruħu. Ma tagħmel sens. Jew x'jagħti l-bniedem biskambju għar-ruħu. Jiġifieri, iċedi ruħu għat-telfien etern biex jiksab xi ħaġa ma tagħmel sens. L-infern huwa eżilju mill-preżenza tal-Alla għal dejjem, bla tama ta' ritorn, huwa kastik etern. Pawlu jiddeskrivih fit-tieni Tessalonkin kapitlu 1, vers 8. Meta jiġi Ġesu f'nar iħeġġeġ jitħallas minn dawk li ma jarfux l-Alla u ma jisimgħux mill-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu li jitħallsu bit-telfien ta' dejjem minn quddiem wiċċ il-mulej u mill-glorja tas-seta tiegħu. Aħna li maħluqin għal Alla, maħluqin fi xbija tiegħu, meta Bibja tgħid il-bniedem jintilef jew jkun meqrut ma jfissirx li jkun nikilat. Jiġifieri li jiġi fix-xejn. Nibqgħu neżistu, ma kif? Ħatibqa' teżisti b'mod funzjonabbli ġifieri bl-iskop li Alla ħalqek għalih u ċoħe biex inti tigglorifikah u tgawdih issa u fl-eternità, jew bħal meta tara karozza fil-miżbla. Karozza fil-miżbla għalawla l-steering wheel, għalawla r-roti, kollha sadit, il-magna diżastru, għandha l-forma ta' karozza, għandha s-sura ta' karozza, però ma tiffunzjonax, ma toqgħodx. Dik karozza meqruda. Il-bniedem fl-infern huwa bniedem, jibqa' bniedem, però mhuwiex ma laħaqx
il-mira tal-eżistenza tiegħu. U li kieku hemm tama illi forsi xi darba le. Bibba tgħidilna huwa maqtuħ għal bnedmin li jmutu darba biss. Wara dan isir ġudizzju. Mal-mewt immedjatament tirċievi l-ġudizzju tiegħek. L-aħbar tajba tgħidilna però illi tassew ngħidilkom jgħidilna Ġesu. Li kull min jisma' kliemi u jemmen f'dak li batni ma jgħaddix għal kundanna. Iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja min issa stess aħna il-ġudizzju tagħna irċivejnieh. Irċevih Ġesu għan-nom tagħna meta miet fuq is-salib ħal kastik tal-infern minn flokna. Minn flokna. U allura iva għandna dit-tama, għandna din il-konfidenza. Il-ftaħir tagħna huwa fis-salib ta' Kristu. Jekk inti temmen illi fuq is-salib inħafrulek dnubietek, int mislub ma' Kristu. Mislub għad-dnub mitfun miegħu bil-mamudija biex tgħix ħajja ġdida. U hemmhekk li turi li inti verament ħaddant lil Kristu u lis-salib tiegħu. U allura li għandek tama ta' salvazzjoni eterna. Mill-bqija Ġesu kif jiddeskrivih l-infern, dlamijiet ta' barra, meta tkun esklus, meta tkun mitfuq barra. Pietru jgħid li huwa bħal ħabs. Fir-Rivelazzjoni naqraw li l-infern deskritt bħala ladira tan-nar. Ladira tan-nar, Rivelazzjoni 20 vers 14. Il-mewt u mkien l-imwiet kienu mitfuqin fl-ladira tan-nar. Dinja t-tieni mewt. Kull min ma nstabx miktub fil-ktib tal-ħajja kien mitfuq fl-ladira tan-nar. Iva dawk li huma miktubin fil-ktib tal-ħajja tal-ħaruf jitlu fit-gawdija tagħha. Però f'Ġerusalem il-ġdida u jgħidilna fija ma jidħol xejn li ħammeġ. Lanqas min jagħmel ħwejġ muqżiża jew jikdeb. Il-bniedem tarfu f'liema direzzjoni miexi. Hawnhekk Ġwanni wkoll iwissina u jgħidilna l-beżżija u dawk li ma jemnux u l-muqżiża u l-qattiela u ż-żienja u s-saħħara u l-idolatri u l-giddieba kollha ikollhom semhom fl-għadira tan-nar tħeġġeġ bil-kubrit. Din hija t-tieni mewt. It-tieni mewt ġifieri tkun eternament isseparat, mifrut minn Alla. Maħluq għal Alla, però l-għan tiegħek ma laħqtux. U dik hija l-ar ħsara li tista' għax l-idea ta' eternità ġabni konxi tagħha wieħed qassis meta kelli 15-il sena. Kont naħdem ma' Salforn, kien kappillan dum Marjanu, u kien jiġi jkellimna kultant, darba għalli Paw, għalli l-eternità, għalli xin, għetlu, bħajt baqim jena, għalli l-eternità Paw hija. Għandek il-Muntanja Everest, kabbar għal 1,000,000 darba. U kull 1,000,000 sena jiġi daqsxejn tasfu u jħobb diffru għal sekonda magħha. Kemm iddum biex tiġi fix-xejn dik il-muntanja? Għalli xin tispiċċa dik il-muntanja qas tkun għadha bdiet l-eternità. U impressjonani għatieħ, impressjonani ferm. L-idea li aħna qegħdin fi żmien u noddu l-ġranet u x-xhur u bdejna sena ġdida. L-eternità. Ma nsibu ebda ħjiel li Alla jagħti opportunità oħra il dawk li jkunu mietu. Daqs kemm Alla għandu għediet sbieħ u prezzjużi li aħna nitennew fihom. Daqshekk ieħor it-teddid tal-Alla fl-Iskrittura. Alla mhux se jirtiraħ u se jaġixxi skont dak it-teddid. Eżempju wieħed xkejken. Meta l-Adam u Eva qalilhom dakinhar li tieklu mis-siġra tan-nofs, ċertament mutu. Mietu meta kielu, mietu. Fiżikament baqgħu ħajjin, mietu aktar tard, imma imminnu fih. Appena kielu mill-frott tas-siġra inqataw mill-komunjoni u mill-ħbiberija tagħhom Alla. Stħaw minnu, tbedu minnu, tkaċċew mill-ġnien. Alla ċertament iżomm keltu. Sewkija sabiħa, sewkija ta' teddid għalina, għax ħalluha fid-din.
Alla huwa leali. Alla taf fejn int miegħu. Taf fejn int. Ma jibdilx ir-regoli, ma jibdilx ir-regoli. U allura daqskemm nistgħu ngħidu li aħna nniedma, aħna li dorna lejn Kristu, aħna li ħrabna lejh biex insibu refuġju mill-ġudizzju li ġej. Daqshekk ieħor dawk li għadhom inbedin minnu. L-uniku Salvatur mibgħut mis-sema. Dawk in-nies jistgħu jgħidu li m'għandi ebda prospett ta' għena jew ta' feliċità ħlief jekk jiena ndur lejh. Kristjan kapaċi jgħid li issa li jiena ta' Kristu m'hemm ebda kundanna għalija. M'hemm ebda kundanna u xejn ma jista' jifridni bil-imħabba t'Alla li hija fi Kristu Ġesu. Sew hija l-mewt jew il-ħajja, għal Kristjan li l-mewt difatti hija Alla qalibha vantaġġ għalina għax hija l-għadba għal glorja u x'vera. Però għall-infidili għal dawk illi għadhom jiddisprezzaw il-lotji t'Alla, it-turija, in-namur illi Alla jinnamra mal-bnien biex jiġbdu lejh. Għawek fir-Rumani rajna illi jaqgħu tmaqdar ir-rikkezzi ta' tjieba t'Alla u tas-sabar tiegħu. Il-fatt li Alla jibqa' jibgħatlek ix-xita u jibqa' jagħtik is-saħħa u jibqa' jipprovdilek kollha evidenza ta' tjieba tiegħu. U ta' dewmien Alla billi ma jikkastigakx minnu fih. Ma tafx però li tjieba t'Alla tmexxik għall-indiema li Alla bħala midneb li għadek għadu tiegħu xorta waħda qed ikun twajjeb miegħek. Suppost għandek iddullejh. Imma bl-ebusija ta' rasek u qalb l-indiema int qed taħżen għalik innifsek l-għadab, il-furja, il-rabja t'Alla ġust infinitament qaddis kontra tiegħek. Għaliex il-bniedem jipprotesta kontra l-idea ta' infern għall-eternità u jibda u jispiċċa biex jgħid l-ereżiji u jidaj kontra Alla. Għaliex? Għax m'għandux idea tal-gravità tad-dnub. M'għandux idea id-dnub kemm huwa oxxen, kemm huwa terribbli, kemm huwa tal-waħx quddiem Alla. Għaliex Alla huwa fuq it-tron tal-univers minn eternità sa eternità u l-bniedem li huwa sempliċi dudu qed joħodha kontra tiegħu bit-tnub tiegħu. Qed jgħidu kieku nista' naqalak minn fuq it-tron biex impoġġi fuq it-tron minn flokok, dak huwa d-dnub. Id-dnub huwa assurd, huwa traġiku u jeqridna. Narġa' ngħid Alla ma ħalliniex biex nintilfu. Alla ċerta mod huwa ġust u ħanin. Jeħtieġ li nirċievu l-ħinna tiegħu issa li għadu imsejjaħ il-jum għax jiġi l-lejl meta mbagħad ikun tard wisq. Fl-infern il-miżerja, il-waħx, il-kruwa ma tikkonsistix biss fit-tortura fiżika għax eventwalment il-bniedem se jkun bir-ruħ u l-ġisem fl-infern. Imma wkoll fl-agonija li tkun maqtuħ minn kull vjal ta' għena u barka, maqtuħ minn Alla. Bħalissa fid-dinja anke n-nies mitlufa igawdu mit-tjieba t'Alla, igawdu mit-tjieba t'Alla. Vera? Dawk in-nies li jgħidu l-infern qiegħed fid-dinja ma jafux x'nu ma jgħidu. Ma jafux x'nu ma jgħidu. Di-dinja hija mimlija bil-barkiet t'Alla. Mimlija bil-barkiet t'Alla. Vera u tbatija. Li ġibnija fuqna nfusna maħabba r-rebellioni tagħna kontra Alla. L-infern qiegħed fid-dinja qed tinsulta li Ġesu Kristu meta tajtek. Il-Ġesu Kristu qed tajlu prattikament inti kiddieb jien nifhem aktar minnek. L-aħwa jien noħduhom bis-serjetà tal-affarijiet. Il-għaliex
Alla li huwa id-donatur ta' kull qotja tajba. Kull qotja tajba ġej mis-sema. Minant Alla l-missier li fih m'hemm ebda del ta' dawran fl-infern l-barkiet u l-qotjiet tiegħu li inti ħadd u rċivejt minn għandu anke bħala bniedem għadu tiegħu. Fl-infern ikunu ritirati għal kollox. Għal kollox. Totalment. Għal dejjem. U allura maqtuwa minn Alla u mill-ħajja tiegħu il-mitlufin fl-infern ikunu jinsabu fi stat ta' dnub perpetu. Illi ma jistawx ipattu għal dnubhom, ma jistawx iħallsu dejn illi kontinwament qiegħed jikber. Il-mitlufa fl-infern jippossiedu però ikollhom fema sħiħa għal fejn qegħdin hemmhekk. Bdiet biss jitkessaħ u jirrabja u anke ċajta bl-infern. Jekk jispiċċa hemmhekk ikun jaf li ħaqqu dak il-kastik. U jista' jkun tbellaħ kemm ried, però r-rimors, is-sens taħtija, l-għajb, il-mistħija fl-infern, il-konvunzjoni, illi dik il-pjena li qed tieħu skont il-ġustizzja t'Alla ħaqqielek. Ħaqqielek. U dik li Ġesu qal id-duda tagħhom ma tmutx u n-nar ma jintefiex. Id-duda, is-sens illi l-bniedem jakkuża lil nnifsu u jgħid miskin jien u ħaqni. Mark 9. Ġesu jitkellem fit-tul dwar l-infern. U jgħid jekk idek il-leminija tfixklek, aqtaħħa. Aħjar ikun għalik li tidħol magħtub jew inkapaċitat fil-ħajja. Milli jkollok iż-żewġ idem biex tmur fl-infern fin-nar ma jintefaqat fejn id-duda tagħhom ma tmutx u n-nar ma jintefiex. U dak in-nies li jiġi imma d-duda u nar u dlamijiet kif jista' jkun. Ħaġa waħda ngħidilkom. Il-Ġesu tieħdux letteralment, però ħudu serjament. M'għandekx għalfejn tieħdu letteralment. Però ħudu serjament. Ġesu dan li qed jgħid hawnhekk qed ifisser xi ħaġa u mhux qed iċċajta. Id-duda tagħhom ma tmutx, id-duda il-bniedem fil-kuxjenza tiegħu li jħoss u jaf ħaqqu. U fl-infern ukoll kull idea falsa tat-tjieba tal-bniedem. Għax il-bniedem jidirlu fis-supervja u fil-gburja tiegħu li kapaċi jaħdem is-salvazzjoni tiegħu stess. Kapaċi mingħajr Kristu, mingħajr Alla, illi jsib l-utopja, jsib il-ġid tiegħu, jilħaq lan tiegħu apparti minn Alla. Le, fl-infern kull idea falsa tat-tjieba tal-bniedem tkun tejba għal kollox, tispiċċa għal kollox, il-bniedem kun jaf illi jien ħażin. Għalhekk il-Bibja l-infern tiddeskrivi wkoll bħala l-miżbla tal-univers. Il-miżbla. Alla tinaddaf totalment dall-univers tiegħu. U dik il-miżbla tibqa' hemmhekk. Post reali. Ma nix ħanqodu nagħmlu kif għamel Dante u awturi oħra li nimmaġinaw affarijiet, le. Ħanitkellmu strettament xtajt l-iskrittura dwar l-infern. Xtajt l-iskrittura. Li ċertament fejn Alla u għad-dawl fl-infern it-gawdija Alla. Non eżistenti. Alla u għamħabba imma fl-infern minn taħadduq lanqas qatra waħda. Meta s-Sinju għallu l-Abram ibat il-Lazzru biex ibil tarf sebaw fuq il-sina x'ninsab miġuħ f'dil-fjamma tan-nar. Abram għallu dak li qegħdinaw ma jistgħux jaqsmu għalem. Dak li qegħdin fuq dik in-naħa ma jistgħux jaqsmu għal din naħa. Li għallu però għallu l-nies
bħalissa għadhom ħajjin u għad għandhom l-opportunità, għandhom il-Musa u l-profeti, għandhom il-Bibja, ħajjisimaw lilhom. Dak li Alla għalilna xem merfuħ għalina lilin mill-qabar għalulna. M'għandekx għalfejn tistenna xi apparizzjoni, xi ħolma, xi viżjoni, xi esperjenza sopranaturali, jekk ma temmix l-iskrittura, anke jekk Alla jibatlek viżjoni tal-infern. U nisimgħu ħafna stejjer dwar dak il-mar l-infern u raġaġġi, dak huma ħmerijiet. Ejjew nibnu l-fidi tagħna fuq dak li hemm miktub fl-iskrittura u nieqfu hemmhekk. Fl-infern, jekk Alla tagħna miżura ta' għena, dik tkun irtirata minna. U l-bniedem li tant irid isliem fl-infern ikun anke miġġielek miegħu innifsu. Ġesu għaslim tagħna, ħabbibna sewk lut jew ġentil, ħabbibna malla, ħabbibna ma' xulxin. Jekk inti irroftajt, warrabt lill-prinċep ta' slim, x'tippretendi mbagħad? X'tippretendi? Alla huwa s-sors perenni, s-sors etern ta' dal-ħwejjeġ kollha tajba. Fl-infern ma tgawdihomx. Al kontrarju, dbati il-pina, dbati il-kastik, illi int ċertament dakinhar taqbel ma' sentenza tal-Alla kontra tiegħek. Fl-aħħar mill-aħħar l-aħwa, nistgħu ngħidu illi fid-dinja hemm żewġ tipi ta' nies. Mhux foqra u sinjuri, mhux intelligenti u ignoranti, mhux irġiel jew nisa. Żewġ tipi ta' nies. Min għandu liben għandu l-ħajja, min m'għandux liben tal-Alla m'għandux il-ħajja. Dik hija l-ħaġa essenzjali, dik hija l-ħaġa importanti. Għandikx it-tama reali tal-ġenna. U dik it-tama tal-ġenna Ġesu jagħtilna. Ġesu li għamel tpattija soddisfaċenti, tpattija adekwata lill-ġustizzja tal-Alla. Hekk li Alla issa jaħfrinna u jiġġustifikana minn issa stess. U għalhekk nifhmu Alla l-ħallil brigant, malefattur, mal-indima tiegħu. Ġesu qal il-lejla stess, illum stess. Kum hija l-ġenna. Prova li allura mhux b'dak li nagħmlu aħna, ma b'dak li jagħmel Kristu. Dak li wettaq Kristu fuq is-salib, dak huwa ir-raġuni għala hemm u se jibqa' jkun hemm nies li jmorru l-ġenna. Mill-bqija, iż-żewġ tipi ta' nies min huma allura? Iż-żewġ tipi ta' nies huma bażikament dawn. Hemm nies illi l-Alla jgħidulu tkun magħmula r-rieda tiegħek issa u għal dejjem. Hija dikjarazzjoni mibnija fuq il-talba tal-missierna fejn Ġesu għallimna hija talba illi ċertament Alla jismaħħa. Dik it-talba Ġesu għallimna nitolbu ikun dak li trid kif inhu fis-sema ukoll fl-art. U allura ir-rieda tiegħek jien ħanilqaħħa għalija. Dak huma l-ewwel kategorija ta' nies. L-Alla jgħidulu tkun magħmula r-rieda tiegħek f'ħajti. Però hemm ukoll kategorija l-oħra illi iżommu sieħ mar-rieda ħażina tagħhom, jagħmlu dak li jridu li jfettlilhom apparti minn Alla. Finalment Alla l dawn nies jgħidulhom tkun magħmula r-rieda tagħkom. U dak hu l-infern. Dak hu l-infern. Meta Alla finalment jikkonferma l-istinazzjoni u l-ebbusija tal-qalb tal-bniedem. Alla jgħidu tkun magħmula r-rieda tagħkom għal dejjem. Issa huwa żmien is-salvazzjoni. Illum huwa l-jum meta aħna nduru lejn Alla. Għaliex altrimenti fil-Lut 10 vers 31 jgħidilna hija xi ħaġa terribbli. Taqa' f'idejn Alla l-ħaj. Alla li huwa miżerikordjuż, ħanin, twajjeb, fidil, li tagħna l-ibnu stess ma frankax l-istess ibnu ma taħ għalina l-koll. Miegħu jagħtina b'xejn ukoll.
Jekk aħna morru għand Alla bil-metodu u bil-mod kif għalinna hu, ġifi permezz ta' ibnu, Alla jagħtina akkoljenza sabiħa. Altrimenti ma jibqa' xejn ħlief mistennija ta' ġudizzju li jkonsma l-avversari tagħna u hija xi ħaġa tal-biża' illi taqa' f'idejn Alla l-ħaj. Dak il-qaddej tan-negozjant f'Bagdad prova jaħrab mill-mewt. Naħseb nistgħu nagħmlu aħjar minnu. Għax il-mewt tagħmel x'tagħmel m'intix qed taħrabha. Per nistgħu nkunu preparati għall-mewt. Nistgħu nkunu mħejjija. U nistgħu anke minn din il-ħajja stess nkunu nafu li ħana mill-qwaj minn Alla. Illi dik il-mewta ta' Kristu fuq is-salib hija l-pagament sħiħ li tħallas id-dejn kollu tiegħi u ta' daw kollha li jirrikorru għandu. Ejjew għandi intom il-koll li intom taqlin u mobbin u jien inserraħkom. Però fl-infern l-aħwa. Dawk li ma jmorrux għandu fl-infern m'hemmx mistrieħ. Ma jbatu lejl u nar. Lejl u nar. Rivelazzjoni Rivelazzjoni 14. Id-duħħan tat-turment tagħhom jitla għal dejjem ta' dejjem u ma jkollhomx mistrieħ la binar u lanqas bil-lejl dawk li jqimu l-bima u xbija tagħha u kull min jieħu l-marka ta' isimha. Ma mitlux fid-dettalju min huma l-bima u dana, però jekk ċertament jekk inti ma dorx in Kristu biex issir disċiplu tiegħu u tonora Alla f'ħaltek, ċertament inti m'intix wieħed minn tiegħu. Naf li forsi intom inkwetati b'affarijiet oħra, fuq il-post tax-xogħol, fuq id-dar, fuq uliedkom. U iva, rridu nittrattaw ma' dak il-problemi. Però Alla ħares, dak il-problemi jieħdu priorità fuq dil-kwistjoni ta' ħajjitna stess. Jekk għandek iċkan dubju, irriżolvih. Tibqax tgħid naħseb, ma nafx, nispera. Alla jridna nkunu ċerti li ninsabu fis-saltna tiegħu, li nidħlu fiha bit-twelid mill-ġdid u appena nkunu fiha bl-indiema fiduċja f'Ġesu Kristu nitgħalmu ngħixu għall-glorja u s-seb tiegħu. Amen.